Raġel sew, raġel saqajh mal-art, raġel tal-familja u raġel li kien jafal xiex qiegħed jgħix. Dan kien il-messaġġ li twassal fl-aħħar tislima li ngħatat lil wieħed mill-aktar artisti famużi li qatra pajjiżna, Philip Kirkop. Fl-omelija qal ukoll li Kirkop ma kienx biss artist, iżda kien ukoll edukatur li permezz tal-arti tiegħu ħalla impatt kbir fuq dawk ta' madwaru hekk kif ta' kontribut imprezzabbli lid-dinja tal-arti. Kirkop ġie deskritt bħala raġel kwiet iżda li kellu mħabba kbira lil dawk ta' madwaru. Huwa kien meqjus bħala wieħed mill-aħjar artisti tal-istil astratt li ħalla l-impatt tiegħu kemm f'pajjiżna kif ukoll barra minn xtutna. U esplora dinja ta' kolur u l-forma permezz ta' proċess ta' għażla biex ikun jista' jiżvela relazzjonijiet moħbija bejn l-affarijiet. Mill-bidu Philip ħad dan il-bżonn ta' riċerka intuittiva li kien jeħtieġ li jaħdem ma' lingwa viżwali astratta, għal kontrarju li jfittex il-limitazzjonijiet tad-dera tal-affarijiet. Preżenti għal funeral kien hemm id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Carl Mifsud Bonnici kif ukoll Mark Lombardo li huwa kunsillier f'isem il-Partit Nazzjonalista għal-lokalità tal-Fgura.